F'Ġunju li għadda tħabbru miri ċari maħsuba biex jitħaffef drastikament il-proċess biex wieħed jiftaħ negozju f'Malta. 4 xhur wara dawn il-miri intlaħqu. It-tħaffif il-proċess tal-ftuħ ta' negozji kien il-proġett pilota f'eżerċizzju mifrux f'diversi oqsma tas-servizz pubbliku maħsub biex tonqos il-burokrazija fil-waqt li s-servizz ikompli jitjieb. Dwar dawn ir-riżultati tkellimna ma' Nancy Caruana, Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Ekonomija. Illum nistgħu ngħidu li għandna formola illi kienet ħolma u saret realtà. Għal-fatt illi min irid jiftaħ negozju jista' jagħmel dan mill-kumdita ta' daru. Fejn qabel inti rid toqgħod tiġri minn dipartiment għal ieħor, illum tista' taċċessa l-formola online. Bidla li se tfisser nuqqas ta' stennija u iktar kumdita. Proċess li qabel kien jieħu madwar 28 ġurnata, illum se jonqos għal inqas minn 4 ijiem. It-tħaffif il-proċess għal ftuħ ta' negozju ġdid huwa biss wieħed mill-bosta Key Performance Indicators li mistennija jinfirxu mas-servizz pubbliku kollu. Il-Key Performance Indicators huma set indikaturi li tkejlu internazzjonalment fl-oqsma tal-ekonomija, it-turiżmu, l-edukazzjoni u x-xogħol, il-kura tas-saħħa, il-progress soċjali, l-enerġija, it-teknoloġija tal-informatika u l-ġudikatura. Permezz ta' dawn l-indikaturi kull pajjiż ikollu miri ċari x'jilħaq biex isaħħaħ il-qagħda ekonomika tiegħu u jattira aktar investiment. Il-proġett pilota fejn tħaffef il-proċess biex wieħed jiftaħ negozju sar fl-ambitu tar-rata tajba ħafna ta' tkabbir ekonomiku li għandu pajjiżna bħalissa li minna nfisha teżiġi li jkun hemm l-għodda neċessarja biex min ikun irid jibda negozju ma jkollux għalfejn joqgħod jistenna ġimgħat sħaħ. Fost l-iktar li ntlaqgħu kien hemm l-introduzzjoni ta' formula waħda online li se tkun qed tieħu post diversi formuli li kien hemm qabel fosthom biex wieħed jikseb in-numru tal-VAT u n-numru tal-kumpanija. Marika Tonna, uffiċjal fil-Malta Enterprise, spjegat li bis-saħħa tek mhux biss se jiġi frankat ħafna ħin, iżda se jonqsu drastikament ukoll l-ispejjeż amministrattivi u l-burokrazija żejda. By the end of this year tkun lesta l-formola tal-partnerships ukoll, partnerships jekk ikunu 3 barranin aħna nikkalkulaw li hemm iktar minn 22 formola x'imlew. Wara Novembru daw ħajkunu jimlew formola waħda. Fil-ġimgħat li ġejjin din is-simplifikazzjoni mistennija tkun estiża wkoll għal persuni barranin li jiftħu negozju f'Malta.